It-triq li se tibda timbena bit-twaqqieq tal-Freedom Press nhar il-ġimgħa se tieħu post ir-rotta temporanja tal-Baċir numru 7 u għandha sservi biex tajn it-traffiku li min-naħa t'isfel ta' Malta ikun sejjer lejn il-belt. Lejliet li jibda x-xogħol tkellimna mal-Ministru għall-Infrastruttura Joe Mizzi li spjega kif il-Gvern kien konxju li l-proġett tal-ħabb marittimu kien se joffri sfida għax miegħu ridet tingħalaq it-triq ta' Baċir numru 7. Meta mbagħad kellu jibda l-proġett, bil-fors li kellu jingħalaq biex isir ix-xogħol hemmhekk. Jiena kont naf li se jkollna problema, jien ġbit l-attenzjoni tal-Kabinet jifieri fil-fatt se jkollna problema kbira, fil-fatt irriżulta li meta laqnieh spiċċajni li kien hemm traffic congestion kbira f'naħa t'isfel ta' Malta. Jirriżulta li mit-triq temporanja kien jgħaddi 30% ta' traffiku minn u lejn in-nofsinhar tal-pajjiż u għalhekk nibtet il-ħtieġa ta' triq permanenti fl-immedjat. U għamlet kambjament kbir, jifieri għax dak il-konġestjoni kien hemm naqas drastikament, jifieri, però ovvjament irridu nsibu soluzzjoni permanenti. U fil-fatt qabbadt il-periti minn Trasport Malta u anke mill-Dipartiment tal-Works biex naraw kif nistgħu nsolvu il-problema. U nnexxielna illi nsibu pjan kif nistgħu nagħmlu di triq permanenti. Din it-triq permanenti se tkun parti mill-proġett USA tal-Junction tal-Marsa, proġett li se jsir b'investiment ta' aktar minn 39 miljun euro. Għandna l-proġett mill-fondi tal-Unjoni Ewropea hemmhekk, l-istess li se jsiru flyovers hemmhekk li wkoll li l-proċess mixi ħafna fejn jidħol il-pjanti u permessi mixin ħafna. Fondi tal-Unjoni Ewropea ħadna wkoll u ħanitolbu wkoll għal tieni fażi fondi wkoll biex nieħdu mill-Unjoni Ewropea biex imbagħad inkomplu t-tieni fażi wkoll hemmhekk. Sakemm bejn il-lejl tal-ġimgħa u s-sib filgħodu titwaqqa l-Freedom Press għal raġunijiet ta' sigurtà, triq il-Labor se tingħalaq għat-traffiku. Il-karozzi żgħar li jkunu qed jinstawqu minn triq Aldomoro għan-naħa t'isfel ta' Malta se jgħaddu jew miż-żona industrijali li se tkun miftuħa fiż-żewġ direzzjonijiet jew mir-rotta ta' Baċir numru 7.